Shayli Micallef żagħżugħa ta' 23 sena li ilha timmudella minn meta kellha biss 3 snin se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna f'konkors prestiġjuż bl-isem ta' Miss Grand International 2025 li se jsir f'Ottubru li ġej fit-Tajlandja. Dan il-konkors ta' sbuħija jilħaq miljuni ta' segwaċi kull sena madwar id-dinja kollha. Bis-sera ta' finali u stmat li jarawha iktar minn 16 miljun telespettatur madwar id-dinja. One News iltaqa' ma' Shayli fejn staqsejnija dwar din l-esperjenza u tħejjijiet li qed tagħmel filwaqt li tipprova ssib bilanċ f'dan kollu flimkien mal-ħajja personali u l-istudju tagħha. Ovvjament ħafna preparamenti kemm kif f'mod fiżikament, nitrenjaw u nagħmlu dieta speċjali kif ukoll mentalment, kif qed ngħidu għax xogħol kbir, bla ma tkun hemm dak inqas pressure, però l-esperjenza li għandi kif ukoll it-tim li għandi ċerta li se nwasslu l-prestazzjoni li nixtieq. Shayli spjegat ukoll li se tkun qed tuża l-pjattaformi tagħha u din l-esperjenza biex tgħin lil Malta Trust Foundation immexxija mill-President Emeritu Mary Louise Colero Preca biex tgħin aktar tfal vulnerabbli jgħixu ħajja aħjar. Sa dan it-tant iż-żagħżugħa mill-Furjana ddiet messaġġ b'saħħtu lil dawk kollha hemm barra nisa u irġiel biex jekk għandhom ħolma fil-komma qatt ma jaqtaw qalbhom. Ejja ħansibu ħafna ostakli, forsi naraw xi ħaġa li hija kbira u nemmnu li ma nistgħux naslu għaliha. L-importanti li qatt ma naqtaw qalbna li nibqgħu nemmnu aħna fina nfusna x'jekk ma nemmnux aħna fina nfusna min ħajjemmen fina. U ovvjament dejjem chase your dreams, nemmen ħafna biha dik u taqta' qalbek qatt. Awguri lil Shayli għal partiċipazzjoni tagħha fit-13 edizzjoni tal-konkors Miss Grand International 2025. L-aħħar darba li Malta ħadet sehem fih kien fl-2016.